Disa pjazzett fil-Belt Kapitali fosthom Pjazza Tritoni u Pjazza Kastilja li ġew riġenerati fl-aħħar snin ġew iddikjarati bħala żoni pedonali. Dan permezz ta' avviż legali li daħal fis-seħħ il-ġimgħa li għaddiet u li aġġorna u estenda ż-żoni pedonali sabiex jitgawdew mill-pubbliku b'aktar sigurtà. Apparti dan saru wkoll xi estensjonijiet ta' xi toroq bħal triq it-Teatru l-Qadim li wkoll ġiet aċċessibbli għall-pubbliku. Dawn il-bidliet saru sabiex il-Belt Kapitali tagħna tkompli tingħata aktar ħajja u l-pubbliku jkun jista' jgawdi l-belt, kemm bħala żona turistika, kemm bħala żona ta' divertiment u bħala żona residenzjali. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg ħabbar l-avviż legali jinkludi wkoll emendi fil-ħinijiet li matulhom tista' titwassal il-merkanzija lil tal-ħwienet fil-belt. Qal il-merkanzija se tkun tista' titwassal it-tnejn u l-ħamis mis-satejn u nofs sal-4 u nofs ta' wara nofsinhar. Fil-waqt li fil-ħinijiet bikrin ta' filgħodu se jibqa' jkun hemm aċċess kuljum mis-sija ta' filgħodu sad-9 u nofs ta' filgħodu. Michael Cohen minn Transport Malta qal li dawn il-bidliet saru biqbil mal-GRTU sabiex jinstab bilanċ bejn il-kummerċ u li l-Belt Kapitali tkompla titgawda. Da biex ikonna proġett komplut. Illum il-belt m'għadix il-belt li kienet sentejn ilu, li kienet 3 snin ilu u l-4 snin ilu. Ir-realtà tal-belt illum li għandna belterija ħajja, allura bil-fors kellna naġġornaw. Sodisfattu wkoll li ħaqna ftehim anke mal-GRTU. Il-Ministru għat-Trasporti Ian Borg qal il-Gvern għamel dawn il-bidliet wara konsultazzjoni ma' tal-ħwienet u residenti Beltin u minn ħamis stess bdew jidhru sinjali neċessarji fit-toroq u ż-żoni pedonali. Qal li waqt li l-Gvern jifhem li n-nies iridu jidraw das-sinjali huwa importanti li l-pubbliku jsegwi dawn ir-regolamenti għax is-sigurtà pedonali hija importanti l-aktar f'ċentru ta' kummerċ u turiżmu bħalma il-belt. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Valletta 2018 Dioda Battista qal li dan kollu qed iwassal sabiex il-Belt Valletta tkompli tingħata l-ġieħ ta' sit ta' patrimonju dinni kif fil-fatt jistħoqilha. B'dan it-tibdil l-iskop huwa li dejjem ntejbu l-Belt Valletta. Sintendi, dan mhix xi liġi xi dogma, jiġifieri aħna dejjem nisimgħu u flimkien biftehim mal-Kunsill Lokali u mal-GRTU u Transport Malta nkomplu nagħmlu l-belt tagħna aħjar.